Id-dinja laqgħet is-sena l-ġdida b'diversi spettakli koloriti. L-ewwel pajjiż li laqa l-2022 kien New Zealand. Il-Falkland sar spettaklu bid-dwal fuq Harbour Bridge li kien limitat minħabba l-pandemija. Mhux l-istess jista' jingħata l-Awstralja li tadbidu għas-sena l-ġdida 3 sigħat wara. Fil-belt ta' Sydney, waħda mill-iżjed magħrufa madwar id-dinja għax-xeni spettakolari li tospita kull sena, kien hemm spettaklu kbir tal-logħob tan-nar tal-ajru fuq il-Harbour Bridge u ħdejn l-Opera House. Mat-tokki ta' nofs il-lejl f'Dubaj ukoll kien hemm spettaklu kbir tan-nar tal-ajru mill-itwal binja fid-dinja, il-Burj Khalifa. Fi Spanja n-nies inġabru f'Madrid, waqt li eluf ta' Olandiżi li qegħdin f'lockdown qasmu lejn il-Belġju biex jiċċelebraw il-bidu ta' sena ġdida. Fir-Renju Unit Mat-tokki ta' nofs il-lejl daq il-Big Ben għall-ewwel darba wara nuqqas ta' snin minħabba restawr estensiv li kien qed isirlu. Hawnhekk sar spettaklu televiżiv bil-logħob tan-nar u bid-drones. Fost oħrajn kien hemm furma tal-jun minħabba l-kampjonati Ewropej tan-nisa li se jsiru f'dan il-pajjiż. Fi Franza, it-Torri Eiffel kellu fuq il-bandiera tal-Unjoni Ewropea. Kif l-ewwel 6 xhur tas-sena l-ġdida, Franza se jkollha f'idejha l-Presidenza tal-Kunsill Ewropew. Dan fil-waqt li f'Times Square fi New York fl-Amerika li huwa fost l-aħħar pajjiżi fid-dinja li jsellmu s-sena l-ġdida, bosta nġabru fi sfond ta' spettaklu kolorit jgħoddu l-aħħar tokki tas-sena 2021 biex jilqgħu dik li bdejna illum.